Is-26 ta' Settembru huwa l-Jum Ewropew tal-Lingwi, ġurnata li tiċċelebra d-diversità lingwistika ta' kontinent li għandu aktar minn 200 lingwa Ewropea, 24 lingwa uffiċjali u madwar 60 lingwa reġjonali. Dan il-jum iservi ta' opportunità biex jitqajjem għarfien dwar il-varjetà wiesa tal-lingwi fl-Ewropa, mhux l-inqas il-Malti. Il-Professur fl-Università ta' Malta, Charles Briffa, għalma One News li fl-aħħar snin l-interess għal-lingwa Maltija kiber. Briffa sostna li l-Malti huwa tagħna l-Maltin u l-kultura ngassata fih ma jifhimha ħadd daqsna li ngħixu f'dawn il-gżejjer. Għaldaqstant huma l-Maltin li jridu jieħdu ħsiebu. L-interess kiber għaliex ħafna qed jirrealizzaw il-ġid li hemm fil-Malti. Għal xiex imma? Għalina. Pajjiżna jkun wieħed bilingwali, il-Professur tenna li t-tieni lingwa hija importanti ħafna u għandna nkattru l-għarfien f'dan is-sens. Però saħaq li m'għandux ibati il-sin minn ieħor, iżda żewġ lingwi għandhom jikkumplementaw lil xulxin bilan li jixprunaw dak li sejjaħ ġid lingwistiku. Għandna niftaħru bih li aħna f'moħħna il-kapaċità tagħna nistgħu nlaħqu ma' dawn iż-żewġ lingwi. Il-Malti li huwa mimli bil-kultura tiegħu u l-Ingliż li huwa lingwa internazzjonali. Lilin mill-Malti u l-Ingliż sa minn età żgħira huwa normali li tfal Maltin jibdew jitalmu tielet lingwa. Fost aktar popolari it-Taljan, il-Franċiż, il-Ġermaniż u Spanjol. Iżda it-taħlita fil-kultura u żieda fin-numru ta' nies ġejjin minn pajjiżi differenti qed tagħmilha aktar faċli biex inkunu f'kuntatt ma' lingwi oħrajn. Li ma nkunx nixtieq jien personali huwa li l-lingwi l-barranin jinfluwenzaw il-kultura li għandna fil-Malti u jeqerduha. B'dan kollu fl-isfond, il-Professur tenna li bħala Maltin għandna nkunu gburin li pajjiż daqstant żgħir għandu lingwa tiegħu. Lingwa imsawra minn kultura unika li żviluppat skont il-ġrajja ta' pajjiżna. Importanti li l-kultura tagħna inżommuha.